L-eks kandidat nazzjonalista u opinjonista Kevin Kassar ma rridx iwieġeb dwar il-ġlied intern li kompla jisbroffa fil-Partit Nazzjonalista wara artiklu li kiteb hu stess fejn qal li deputat Awċi Alex Burġ huwa ż-żimel ta' Trojja għall-Partit Laburista. Wara konferenza tal-aħbarijiet fejn kien preżenti, Kassar li jiġi ħaten Beppe Fenekadami ma rridx iwieġeb għal mistoqsijiet li għamillu News. Prof, nixtieq nistaqsik fuq suġġett differenti, inti tissapportih lil Bernard Grech? Ma naħsibx li huwa l-lok. L-artiklu t'opinjoni ta' Kassar għajjem furur fost l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista buħud b'mod partikolari dawk qrib l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija juru solidarjetà ma' Alex Burġ u oħrajn skomdi jikkritikaw dak li kiteb minħabba l-qrubija tiegħu mal-establishment nazzjonalista. Kollox baqa' dettant mill-fazzjoni estremista li tikmanda primarjament il-kap de facto Kerola Aquilina u deputati bħal Beppe Fenekadami waqt li Bernard Grech ikollu jobdi. Aktar minn hekk, fl-għata tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fost oħrajn reġgħet għaddiet ta' Kerola Aquilina li saħansitra taħasla lill-istess Burġ u dan kollu minkejja li l-kitbiet tiegħu huma l-kol pubbliċi. Kassar xorta baqa' jinsisti li ma jweġibx għad-domandi ta' dan l-istazzjon fuq dak li jikteb hu stess. Rox taqt nistaqsik fuq il-pieces, l-opinion pieces li jkollok pubblikati fil-gazzetti nhar ta' ħadd. Huma opinion pieces pubbliċi u nixtaq nistaqsik dwarhom ukoll. Kif qed tajt inti l-opinion pieces huma miktubin tiegħi fil-kariga privata tiegħi